When your father and mother are looking for reasons just to blame all the troubles on me. I don't need nobody but me. I don't need nobody else. Nah, 'cause I don't need nobody but me. And I don't need nobody telling me who to be. So don't go telling your friends that you're better than me. Nah, nah. Now I'm good on my own. I'm walking taller and strong. Now it's clear and I can see who my true friends are, with who I wanna be. 'Cause you think that you're bigger, you can act like a fool, but it's pointless to tell you can play. U fil-fatt dak huwa biċċa biss mill-video Sibta, kettu sem fil-video, jien rajt wiċċek ket jiffejdja. Irġa minn ġo. Tek tixtaq l-uniformità ta' Toby u Kelsey, thank you tal-li ġejtu, kif intom? Tajbin? Tajbin? Kemma kuda t-nejf l-imkien. Kollaborazzjoni ġdida li kelma Casey jek għadda zaħir. L-ewwel darba li ħdimt ma'. U kif bdiet l-idea u. Il-vocal coach tagħha hija Ġilien, kemm Żuli, u approċċjatni għax jien naħdem magħha speċi ta' kollha xi talenti turjhom li nara minn huma nara kif nista' naħdem magħha jkun mhux tajbin biżżejjed biex nippuxxjawhom u hekk. U waħda minnhom kienet Casey. Casey għaddejt mit-testa Toby. Għax kienet jgħajda. Xorġ bok iżjed, naf il-vuċi. Għandha vuċi vera tajba. Manku per eżempju r-rextar għal xi ħaġa bħal di biex. Iva, diffiċli biex tidħol fiha wkoll. Vera, kienet brava ħafna. Ma jiena li impressjonatni għax rajt video tagħha kienet fuq naħseb fuq Facebook kont rajta kantat xi ħaġa klassika. U xtaqt nagħmel xi ħaġa differenti mis-soltu, mhux dejjem dance music u dejjem l-istess xena, you know, so provajt nagħmel xi ħaġa differenti u l-vuċi tagħha vera spikka fih. Proset, Casey, inti ġifieri x'inhu l-iktar stil ta' mużika li tħobb ta' kant li tħobb skanta? Club tipo ta' diski tissa. Diski tissa. Issa jidina daqsxejn fuq dinek, kif bdiet l-idea u. Kif aħna konna nintaqal, niftakar, konna din piknik, u bat ngħaddu naraw l-Aviation Museum, naraw miftuħ, u konna tħallna u saqsejnihom, kienu aċċettaw li nista' nagħmel video hemmhekk. U min ħareġ bil-kunċett u hekk tal-video? Il-video huwa director u l-editor u l-cameraman u kollox fil-video ġifieri jħossibu ħabib tiegħi kbir Franċiż ismu Andy Raniero u ġenu ġifieri fil-videos u l-editing vera xi ħaġa eċċezzjonali li jagħmel. U anke l-idea speċi ta' ovvjament huma sabu l-post konna naraw x'liema post ħanamlu biex jaddatta ruħu ovvjament għal dik l-era li kien naqra burlesku hekk, you know. And l-Aviation Museum naħseb daħħal sew fih. Casey naħseb għalija anka dawn ikunu esperjenzi differenti imma lik li tikkollabora ma' nies li jkunu għandu ċertu esperjenza bħal Toby, semminna anka persuna barrani li għax esperjenza għandu wkoll. Għalik, kif tarax inti isek konti tisma' minn għandu fl-istess u tibqa' tgħid imma jien għandi l-idea tiegħi wkoll. Isek kif imbagħad tidħol fiha hekk. Dik tista' dik tħossok komda u intimidata, jintimidawk dawk. Il-bezzawk jew kella xorta tajti. Għax kien l-ewwel music video tiegħi. Imma bat per eżempju jgħid l-idea u naqduhom kollha flimkien. Ok, ġifieri tagħti l-input tiegħek ma toqgħodx lura. Le, dik infittxa ħafna ġifieri mill-kantanti nħallilhom l-input tagħhom tagħmel differenza jkunu iżjed komdi wkoll biex hekk. U ħdimt ma' anke n-nies li hemm fil-video iżgħar fletta naħseb żommuk iktar. Tajja mixi. Mux jena, imma nafu li naqri iktar matur. ħanajtu mek f'dix-xera ma tax nista' nixxieħ malajr, allura. Dak vantaġġ. Le, żgur. Vera, vera. Imma naf li segwejt anke ftit posts li tellajt inti meta kont qed tieħdu dan il-video u kienet esperjenza sabiħa lik dak li kien hemm. Dejjem esperjenza sabiħa meta jkun hemm il-mużika involved ġifieri fiha, ma kienet esperjenza kbira wkoll għax ħaġa differenti mis-soltu. Fejn is-soltu dejjem nagħmel l-istess xena ta' tip ta' mużika, u tajmin allura kienet esperienza differenti. Toby, fej imur
video bħal dan bil-kuntatti tiegħek, bil-reputazzjoni tiegħek, u ovvjament Casey fuq dal-livell ikollha vantaġġ, sintendi. Fatt, ġabattu l-labels tiegħi barra Londra li huma EMI u Sony u qed nistenna risposti minn għandhom. Ġifieri huma jdumu ħafna biex jirrispondu id-diski għax ikollhom eluf kuljum ta' diski li jridu jisimgħu. Tista' tajb darba, l-ewwel darba li sajnjajt magħhom jiena kont battilhom diska minn tiegħi naħseb l-ewwel 3 diski li għamilt u wara sentej rispondewni ġifieri tista' timmaġna. Issa naqrin għax xi sajnjat magħhom ġifieri thank God. Tkun diġà tlifti għamilt xi kemm il-video Le, ma fil-bidu ma vera jdumu għax label kbira ħafna, ma naħseb hemm potenzjal kbir. Għaw Malta ġa qed jintwera kullum kienu tindaq fuq ir-radios u affarijiet hekk ġifieri ħadd isimgħu. U aħna dejjem ngħidu sabiħ li tibgħat materjal barra ma' support lokali huwa importanti ħafna. Fil-fatt dejjem nibdew minn Malta, mbagħad li jiġri barra jiġri. Ara kif tħossu Casey kif tisma' Isma' sinti ġifieri jkollok tmur clubs u hekk tkanta da jew le. Tippromotja naħseb iktar fuq media. Qed nara żgħira dik kwina ma tgħidx kemm Għalhekk, mhux tmur magħha jidħalli għalik. Ħanajdu hekk għandha l-aħjar manager li hawn fid-dinja. Ħajja Amanda li kienet kantanta u taf affarijiet. Tista' tmur magħha l-klabb. Tippuxxi ħafna, ġifieri kieku ma kienx għalija ma tabilx da suċċess li tagħmel naħseb laqas. Imma da żgħira ġifieri llum il-ġurnata minn għadu żgħir huwa vera talented qed ikollu dawn l-opportunitajiet u jiena naħseb illi waħda mill-isbaħ affarijiet li l-artisti jistgħu jagħmlu biex jkomplu jikbru li jikkollaboraw. U sabiħ li jsibu nies bħalek li lest li tikkollabora ma' ċertu età għax huma jġibu ċertu freshness speċi. Hija win-win situation. Le dejjem qed infittex talent ġdid, speċjalment lokali. Talent ġdid. Aħna maturi issa. Dejjem ma jiex talent ġdid laqas ma kantajt qabel. Proset tassew. Ħsibijiet ek fuq ix qed taħsbu x'tixtieq tagħmel x'għandek fil-pipeline. Casey fuq di għax jiena jekk tibda staqsir qasniqaf. Inti x'qed tagħmel wara dan il-video X'tixtieq nagħmel diska bil-Malti? proset. Għalissa tibqa' sigriet. Mhux ovvja. Ma d-darba bil-Malti. Tiktiba, qed tiktiba jew qed taħseb fuq. Kitbu ilek, okej. Qed taħdem fuqha. Qed naħdem fuqha nipprattika. U jkollok speċi music video għalija wkoll jew dak jiġi f'stadju ieħor. Jiġi wara. Jiġi wara, ġifieri l-ewwel li tiġi released. Diġà ħaġa oħra tal-Malti jien għandi Soft spot. Le, Etna, le, imma mux il-melodija qed nitkellem fuq jien il-lingwa. Inħoss il-lingwa għandha saħħa partikolari u Barra le, żgur li le. Naħseb laqsaw Malta jituha biżżejjed importanza kemm it's deserved, you know, anki artisti lokali għandhom bżonn jippuxxaw naqliżi. Għax tal-aħħar qed nisimgħu ħafna, ma meta nismagħhom jien, l-ewwel qed qas tinduna mill-ewwel li qed ikantaw bil-Malti, u jien ngħidwa kif inhi. Tan ikantaw tant bil-Ingliż u qas nifhimhom. Għax ġifieri mhux dejjem it's all about qiegħda fil-lirika. Taf xemm ġifieri wkoll pajjiżi differenti, speċjalment l-Italja u Ġermanja, Ċina, Russja. Il-lingwa tagħhom biss jisimgħu, ma jisimgħux. Jisimgħu ġol clubs jew hekk. Mhux ovvjament ċina. Imma tagħhom dejjem l-ewwel tagħhom. Aħna li għandna m'għandniex market kbir biżżejjed biex le ma jien qed ngħid li għandha tkun speċi tattira wkoll. Fimt? Fis-sess kien sabiħ li kantanti bħal Casey li għadha żgħira ma tantx ħanifoka biss fuq tal-Ingliż għax dawk se jinbagħtu barra u l-oħrajn ma ħanagħmel xejn. Inti tinsiex li dak li qed tagħmel inti ħajjibqa' l-arkivjar għat-tfal tiegħi li meta jikbru jridu jisimgħu il-mużika ta' xar snin ilu ħirġa minn Malta. Proset, grazzi. Ħadna pjaċir ħafna li ġejtu. Aħna ħantellaw il-link tal-video sa' Casey fil-fatt fuq il-paġna tagħna ħalli iktar nies jaraw fil-fatt dak illi għamiltu intom, imma min jafkum kontu ċittata meta rajt il-video finali. Ux, sabiħ, dik isa ix-xewqa ta' kulħadd. Vera. Proset, nawgurawlkom ħafna affarijiet sbieħ.